fil-budget li se jitħabbar iċxar iddiħ il-person li jaħdmu għarrasum u għaddej min trattament tal-IVF se igawdu igawdu samitzija li f'imħallas imħallas mil-gvern waqt li kunu għaddej ċiklu ta' trattament meħtieġ. dan tħabbar mil-Prim-Ministru Roberta Bela fl ta' konsultazzjoni oħra ta' qabel il-budget din id-darba ma' l-kamra ta' negozi zaru din il s saret fil-kumpanija NM Group fil-naċxar fejn Dr. Bela kellu koll opportunita li il-taqamat ta' xawman għaddima fil il laqa ta' konsultazzjoni il-Prim-Ministru u delegazzjoni mil-Kamra ta' negozji Zarumedi id-diskutow il-proposti għal-Budget Limis, Dr. Bela Spiega li ommiet li huma self employed issa se jena ta' u sittin sija ta' lif imħallas fluat li t-tini ġenitur prospettif li jkun self employed u koll ikun intitolat għal-40 sija uħra waqt li jkunu għaddem biċi klu tal IVF. Għallura li xsibna kien illi natu dan l-inċentif li jibbenefika minnu għu law in employment, jifiri dak l-ekvivalenti ta' mizzija fl-infjina ta' z-beneficju, l-dak ma huma self-employed u li jkunu qegħdin jgħaddu trattament ta' l-IVF. Brabta man negozji żero medji l-Prim Ministru Roberta ir rimarka kif dawn huma s-sinsla tal-ekonomija ta' pajjiżna għalhekk sostna l-importanza li bħala gvern tibqa' titwassal pożizzjoni ċara anke fil-fara Ewropej dwar il-kompetittività ta' pajjiżna bħala parti mis-suq waħdin tal-Unjoni Ewropea. Alla mal kamra ta' negozji żero il l Ministru Roberta Bela kien akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru il-Ministri Martin Bartolo Mirjam Dalli u Klajt Karwana, is segretarju parlamentari Endi u l-kap tas-segretarjat fl-uffiċu tal-Prim Ministru Mark Mallija.